Nispera nisċerbra bit-tajjeb u mal-familja. Għalija jum l-ommi ħaġa unika, ħaġa sabiħa ħafna u esperjenza tal-ġen. Tiena sen qatta jum l-om mal-mama tiegħi flimkien mat-tifla tiegħi sejrin niklu. Festa sabiħa tal-om, nisperaw li kullhom u kullu bint iċibu ir-rispett l-ommijiet. Dik l-ikbar ħaġa li jħobbu l-ommijiet u jirrispettawhom. Nqattaħħa ma' tfal li huma l-iktar għażiż għalija. Tfisser ħafna għax għandi u għandi nanna, ġifri kollha jifissru sew ħafna għalija. Tkun tifhimha iktar, nagħmlu ikla d-dar u nistidnu n-nanna, tiġu niklu kollha flimkien, għax għalija dik tfisser il-Mother's Day li hija kollha flimkien ġenerazzjoni ta' nisa ommijiet u hekk u tfal magħhom kollha flimkienu. L-ewwel darba u għandi tifla u hekk magħha. Jiftakru f'ommhom u jekk ħajja u mejta ma jinsawaqatu li tagħmel magħhom u jekk hemm xi ħadd miġġieled mommu jipprova jirranġa magħha.